O jent, poġġiem, fejn minna li sejjer, għadu ma spiċċax. U qasli kieku, tal-Gozo ċenil għadhom kif qalulna li ħassru l-vapuri kollha. Salar it-tnej. Arroj, ma labqajtu għaw. Issa tafu kif iħossuhom lawċin meta ma jaħdimx il-vapur. Mela laqbajtu għaw ħanaqralkom storja. Ir-Repubblika ta' Għawdex ta' Michael Spanjol. Xiex? Għawdex Repubblika. Pajjiż għalih, ħallena minnek. Aħna l-Maltin u l-Lawċin poplu wieħed, fema waħda, pika bejnietna ma teżistix. Sakemm ma tdaħħalx fin-nofs il-qwil. Għax il-Malti jgħid għawċi tajjeb aħarqu, aħseb wara ħażin. Manka ħarbuta? Le, aħarqu. Tal-ħġeb xaħna maqudin. Jgħidu x'jgħidu fuq Għawdex u l-Lawċin, il-Maltin Għawdex jħobbuh. Jħobbuh fil-karnival, jħobbuh f'Santa Marija, jħobbuh meta jirreġistraw l-ID card Għawdex ħalli jfrankaw in-nol tal-vapur. Din l-imħabba tara tispikka meta jitlaw jumejn ġo flet Għawdex. U jsibu werdina. Wara li jgassjaw bil-flit, bil-pifpaf u bil-xeltox jieħdu l-ritratt. Anzi, photo sessions ħieħa. Mixħuta hemm wiċċa fuq f'nofs il-kċina u jtellaw kollox fuq Facebook, fis-salott. Ara xaru kaza, jikdbu sħan. Ġejna rbatima Għawdex zibna werdina taħt il-friġġ. Hashtag xejn sew, hashtag ma nħobx, hashtag ġibuli l-komtek. U taħt dawk ir-ritratti tal-wurdina avvalenata jibdew tilajn il-kummenti valenużi taħu leżiż ħutom Maltin. Ma kemm għadhom lura Lawċin. Araw x'tagħmlu marru paxxuhom. Iktar int mort Għawdex bl-istess prezz kont mur ġimgħa Sqallija. Xeħmeġ, name and shame. Għax Malta ta' fint, fil-kċina, għat ma titħlenna wardina. Ma rajtu xej, inkomplu. Malta u Għawdex, nazzjon wieħed. Iż-żewġ gżejjer fotokopi ta' xulxin. Malta hemm Rabat u Għawdex hawn ir-Rabat. Malta hemm Santa Luċija u Għawdex hawn Santa Luċija. Malta hemm l-Imġar u Għawdex hawn l-Imġar. Malta hemm l-Imdina u Għawdex hawn iċ-Ċittadella. Malta hemm Buġibba u Għawdex hawn Marsalforn. Malta hemm il-Blowhole tal-Aħrax u Għawdex hawn il-Blue Hole ta' Dwejra. Malta hemm il-Blue Grotto u Għawdex hawn it-tieqa ta' Dwejra. Ewija, insomma, forsi dik waqat. Imma Għawdex għandkom lil-Kalipso u Kalipso's Cave. Emrej, mux għal xi ħaġa, imma dik ċedit ukoll. Santa, mela kollox ċedi. Imma l-inqas il-memorja ta' Kalipso tibqa'. Kalipso. Ix-bejba sbejħa li ħafna qabel Kristu u qabel jew wara l-ġganti tal-ġgantija kienet tgħix f'nofs l-irdum li jagħti fuq dak il-felli ramel lewn id-deb. Tmur sem sar-ramla l-ħamra u tara għajnejk bħal tibda tara quddiemek. Xbejba sbejħa għaddejja b'libsa bajda ħafifa tal-ħarir iddisinjata minn Charles Ron. Taqta' żebbuċ u tasar ir-rummin u titmaleneb lill-ulisse u tikmandaħ. Kollox kif triti għaxi kienet il-big boss tal-gżira. U din id-drawwa baqgħet ġejja magħna. Bdejna Kalipso, ix-bejba sbejħa tar-ramla, komplejna b'Ġovanna, ix-bejba sbejħa Sbejħa. Ix-bejba samra tan-Nadur u issa b'Ġustin, ix-bejba l-Bjonda. Bjonda? Iwa laqlu int. Kont qed ngħid.
Għawdex minn zemzem tal-lum in-nisa jmexxuh. L-irġiel jew ikunu jridu jilħqu kap u jibqgħu b'xi berem ieħor, jew jeħilsu minnhom wara 4 snin għax joqogħdu jreġġgħu il-vapur lura u l-qudiem. Il-vapur, għax biex taqsam il-fliegu kedda. Min dejjem kienet problema, l-ewwel kellna id-dajsa tal-Latini. Imma l-Maltin ma kellhomx fejn qeduh il-picnic cooler mimli bajt bacon u fliexken tal-luminata. U żarmat. Imbagħad għamlunna l-helikopteru seaplane. Il-picnic cooler kellhom fejn qeduh, imma biċċaqliq flajru l-luminata tiġi kollha gass u l-bajt jinfaqalhom. U falla wkoll. Imnallanna l-Gozo Channel. Dak ma fallix. Kien għoddu falla l-kaxxa ta' Malta, imma ma fallix. U issa xi jmiss. Is-sena d-dieħla suppost ikonna il-fast ferry. Takkatajn mill-imġar isipruħek il-belt. U jumejn oħra ikollna l-pont jew il-mina. Insomma, jumejn oħra l-kelma ġibek biex bnejna t-terminal ta' ċirkew waħad 12 sena. Mela dak l-estew. Fit-aktar mid-dubbin ta' Għawdex. U mela, meta wara xhur snin, deċenji, sekli sħaħ ta' stennija, il-pont fl-aħħar ikun lest, jiskopru li l-konkret ikun merri mir-ruħommu. U jerġgħu jibdew. Imma mbagħad trid taraħ meta jkun lest xċuċi l-Coast Road. 5000 metru ta' ħadid tarmaku siment mill-marfa sal-imġar. Ofor, laqqas nofs waħda mġidma, sleeping policeman, waħda kull 2 metri. Tajdli xejn ma dik innaqraq bisu zaqżieqa għantu s-suq tkun tridu. Wara kull 10 tumbati, beċċa ta' roundabout żul minn hemm. Imbżejna b'xi monument stil-oqda tal-belt jew l-istanga ta' ħalluqa. Bas lejn għal 1-2 lejn sarroti, dak ma kienx biżżejjed fondi għalihom. U għal dawk li kunu jridu jimxuha. U għal dawk li jridu jimxuha, mela ħsibt naċċajt, għal pedestrians bankina tipika Maltija. Tibda daqs deċenti, wisa xi 2 metri, u kull ma tmur tidjieq u tidjieq. Sa ma tispiċċa fix-xej. U fejn titjieq l-aktar jarmaw l-arbli tad-dawl, kolonni tal-festat, ba tal-irħam olja, 12 il-puls irmi ksija b'madum jiżloq sapun. Torrun boros ta' żibel u skippaħ darbrota nieqsa janni lajda fis-sajf ta' wissu. U biex il-pont ikun komplut, biċċa minnu nagħmluha ODZ. U fuq dik ir-roqa nibnu pompa tal-petrol state of the art, showroom russuża tal-karozzi, u biex żgur ikollna raġuni għala nieqfu f'nofs ta' triq u nħallu l-kulħadd tipaqpaq warajna. Kull 50 metru gabbana tal-pastizzi wara tad-donuts. Għamillu 2 piżelli waħda biċ-ċikkulata fin-nofs ċali ħin. Aj, Mażiża Ġustin, ibni l-pont, ħaffer il-mina, imma ħallu għonna l-imbirek vapur. Aħna li natana naqsmu l-fliegu bil-vapur. Biex nitlaw jumej Għawdex, letteralment, 1, 2, aħna namlu hekk. Ara, Ġustin, xena tipika ta' familja Maltija. Umu minn sbeħ Kristu ħalli jaqbdu l-vapur tal-ewwel. Fost ħafna ġlied sorbi u għajjat jistartjaw il-karozza mobbija saruhom ma b'saqqijiet imħadat l-ozor investi srivet, pakketti tal-aġin, fliexken tal-pop, balanet tal-kombif, boros tal-piżelli ma jmorrux ħallu li Għawdex. Fuq is-saqaf tal-karozza 2 roti, 3 lajloks minn fuħin bil-lest. U ġeriken li wirtu mantinnannu wens mimli bl-ilma tal-bir ħalli wara li jowmu ikollhom biex ibaħbħuh. It-tfal fuq wara bil-kem jidru, uċċaw imkaħħal mat-tieqa marsusin, bejn 4 bagalji, 2 kaxxi luminata, picnic cooler se jixpakka u basket kbir tal-Lidl mimli ħwejjeġ żraben malji xugamani flippers u maskli. U l-pipe tal-maskra tarf ġoħal u tarf liħor fix-xaq imbexxaq tat-tieqa fal-ġemp ħalli jkunu jistgħu jieħdu n-nifs. Iroddu s-sarib kif jistaw u jitilqolun it-triq.
it-triq twila. X'jagħmlu? Jifqu l-Bellevue, ħajoħdu nifsu kafe u żewġ pastizzi. Jaslu ċ-ċirkewwa, jirkbu l-vapur, ma l-iskos tar-rampa tfal kważi jibilgħu il-pipe. Wara li jirnexxhom jiġbdu tfal minn qalb l-imbarazz kollu x'jagħmlu? Jitilgħu jiġru fil-kafetterija ħalli jixtru kafe u żewġ pastizzi. Trid titrejjaq vjaġġ bħal dak? Imbagħad 16-il selfie ma' kemmuna, ishom raw għall-ewwel darba. U kif appena jaslu l-imġar x'jagħmlu? Isuqu dritt tar-rabat għal kafe u żewġ pastizzi. Ixtħuf għal eggerit. Ma' żmien Għawdex inbidel ħafna. U jekk jagħmlu l-pont ikompli jinbidel. Imma hemm 3 affarijiet li ma jinbidlu qatt. Il-kunserva tal-bottil blu, il-ġbejniet moxxi u d-djalett. Anzi, id-djaletti għax kull raħal għandu tiegħu. Veru, tax-Xewkija jitkellmu bil-K. Darba l-tajt ma' wieħed minn hemm u qalli il-kattuż qabes mit-tika u kiser siqu ta' quddiem. Bajt inħares leh. Qedlu x'il-kaħbeġ kattajt. Issa jekk ix-Xewkija attuż tiġi kattuż u quddiem tiġi quddiem. Faqmi, kif tiġi? Faqmi. X'kiss. Ara ħandoqilkom xi ħaġa, ħanagħmel id-debut tiegħi. Mużikali u nibdlu daqsxejn it-ton ta' din l-istorja. Kull fejt mur fil-gżira uċija, it-suntirjew ir-razzett, il-ħanut id-dar l-iskola, kulħadd jawweġ bid-djalett, biskuttel jgħidulu qarmeġ, iċ-ċombini tal-inxir, meta tistħi taqbad tirex, muri fihom dawn l-awċin. O xieħlewa dawn l-awċin, kemm jitkellmu differenti, bid-djaletti l-kol kuntenti, nawweġ bħalhom jien ma nofx. UMATOFX. Darba waħda kont muġu u bluġi għamilt il-buri, ġidd il-mara pronta fuqi, għalt li murħu żewġ pinnuri u di xebba minna dur, għalt li jommi fuq il-bajt, sibt li jomma xi tiġiġa, tistaw taħsbu kif skantajt. Omma tiġiġa x'inti tajt? Mhux omma tiġiġa, le flok bejt, jgħidu bajt. O xieħlewa dawn l-awċin, kemm jitkellmu differenti, bid-djalett il-kol kuntenti, nawweġ bħalhom jien ma nofx. UMATOFX. Flok bebbux jgħidu ekirex, flok tal-linja jgħidu bass, flok benġila jgħidu kaħla, ikellmuni nibqa' ċass. Hawn is-saqqu jsibuh mitra u l-petnej jsibuh moċt. U t-tiġiġa jekk mimlija. Laqħal hekk kemm int poxt. O xieħlewa dawn l-awċin, kemm jitkellmu differenti, bid-djalett il-kol kuntenti, nawweġ bħalhom jien ma nofx. UMATOFX. U il-foil jgħidulu smontor, pasta l-ħamra bambaluna, toqros sebek tkun ħaxximtu, biex tifhimhom trid lajnuna, jgħidu gejx għall-band tax-xahar, mill-ħażin sejrin għall-lar. U t-tiġiġa jekk mimlija. U t-tiġiġa laqgħuċija, mhux mimlija ma moħxija.
ma dan Għawdex, diamant żgħir. Teżor kbir li fl-antik il-pirati provaw jaħtfuh taħt idejhom. U llum ħafna Maltin u barranin jipprovaw jaħtfu biċċa mis-seħer tiegħu imqara 3 ijiem. Għax Għawdex dejjem hekk. Nitilgħu kollha ħeġġa u enerġija u ninżlu sfiniti bla saħħa. Imma fi triqitna lura aħna nqallbu r-ritratti kollha kemm aħna ninżlu bl-istess xewqa f'qalbna. Iġri nerġa' nitla' Għawdex.